it-tħejjija għat-tqarbin. Huwa importanti ħafna li min ikun se jitqarben iħejji ruħu sew għall-ikla mqazza, kif iwissina San Pawl fl-ewwel ittra lil Korintin. Ħajarbel il-bniedem lilu nnifsu, imbagħad jiekol il-ħobs u jixrob il-kalċi. Min jiekol u jixrob bla ma jażel il-ġisem tal-mulej minn ikel ieħor, ikun jiekol u jixrob il-kundanna tiegħu stess. Is-saċerdot iħejji ruħu biex jitqarben b'talba li jgħid minn taħt l-ilsien. F'din it-talba jitlob biex il-ġisem u d-dem ta' Kristu ikunulu ta' fejda spiritwali. Ejjew aħna wkoll inħejju ruħna kif jixraq biex nirċievu l-Ewkaristija. Mas-saċerdot ngħidu fis-skiet ta' qalbna din it-talba. Mulej Ġesu Kristu, nitolbok li din it-tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda għall-ħnina tiegħek tkun għalija il-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi.